L-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista firmata mill-Whip Nazzjonalista David Agius u li kienet ippubblikata nhar it-tlieta wara l-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista mhux biss tikkundanna lil Franco De Bono u tgħidlu biex jirriżenja iżda takkużah bit-tradiment. Dakinhar stess filgħaxija fuq il-programm Realtà fuq One, id-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando għalli ma kienx hemm qbil fuq l-użu tal-kelma traditur fil-konfront ta' Franco De Bono. Meta kontu tiddiskutu il-wording nimmaġina li f'ċirkustanzi normali kun hemm qbil fuq il-lingwaġġ li ħajintuża il-wording. Din il-kelma partikolari tradiment issemmit jew le? Intom qbiltu kollha fuq. Żgur li ma jissemmix il-kelma tradiment. Direttament fil-konfront ta' Dr. Franco De Bono, żgur li kien qbil fuqha. Tajjeb. Iżda l-għada tal-kummenti ta' Pulicino Orlando, il-Whip tal-Partit Nazzjonalista David Agius ħareġ b'verżjoni differenti ma' One News. Skont Agius, il-verżjoni finali tal-istqarrija bl-akkuża ta' tradiment kontra Franco De Bono ħarġet wara qbil tal-grupp parlamentari kollu. Taqbel ma' definizzjoni ta' Franco De Bono bħala traditur? Naħseb dak li hemm fl-istqarrija u dak tal-grupp parlamentari kollu flimkien. Madankollu f'kummenti lil One News, deputat nazzjonalista ieħor, is-segretarju parlamentari Clyde Puli, meskludix li l-verżjoni finali tal-istqarrija tal-grupp parlamentari inħarġet minn wara dar id-deputat infushom. Puli qal il-qbil kien li din l-istqarrija kellha tirrifletti dak li kien diskuss matul il-laqgħa. L-ispirtu, l-animu tal-istqarrija kien li mhux lest jaħdem ma' dak li għandu fil-tu mal-kelma Jeffrey Pulicino Orlando. Pulicino Orlando tax jifhem illi ma kienetx moqrija qabel ma ħarġet lill-grupp kollu. Kienet moqrija l-grupp kollu qabel ħarġet? Hemmhekk kien hemm animu maqbul ta' dak li ħareġ.